Kumpaniji ta' kull daqs jistgħu jibbenefikaw minn rifużjoni ta' taxxa f'każ li dawn jibdlu l-apparat li jikkonsma ħafna elettriku ma' tamir ieħor li jaħli ħafna inqas enerġija. L-iskema mħaddma mill-Malta Enterprise u l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma tkopri tamir li jiswa 25,000 euro jew aktar u jistgħu jibbenefikaw minnhom bosta intrapriżi fosthom lukandi, servizzi u fabbriki f'diversi oqsma li jkunu qegħdin iħejju investimenti biex jinaqsu l-konsum tal-enerġija. L-uffiċjal tal-Malta Enterprise Karl Herrera qal li negozju ta' daqs kbir jirċievi 30% fuq il-prezz kollu tal-apparat, waqt li dawk ta' daqs medju se jirċievu 40%. Intrapriżi żgħar se jirċievu lura 50%. L-iskema hija mirata għal dawk il-kumpaniji li iktar li għandhom konsum ta' enerġija. L-iskop tagħha hija biex inħajruhom jinvestu f'soluzzjonijiet li jaħlu inqas enerġija minn oħrajn. Is-Sur Herrera spjega li l-iskema tkopri investimenti f'tamir u installazzjonijiet biex jitnaqqas il-konsum fil-proċess tal-manifattura, tibdil f'sistemi ta' tisħin, tkessieħ u ta' illuminazzjoni jew kulazzjoni li twassal għall-infrankar ta' enerġija ta' mill-anqas 20%. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal l-iskema bħal din mhix waħda li tgħin biss lin-negozji iżda lill-pajjiż kollu kemm hu għax tnaqqas l-emissjonijiet. Dan fl-istess waqt li n-negozji adottaw l-aqwa prattiċi u jifrankaw il-flus minn fuq il-kontijiet ta' dawl l-ilma. Fattur li kapaċi jħallilhom aktar flus fil-but biex ikomplu jkabru. Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi qal li din l-iskema kienet it-tieni pass wara tnedija tal-Energy Audits li permezz tagħha l-intrapriżi se jiġu mejjuna jimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet. U qal li l-budget se jinżamm miftuħ għax dawk eligibbli se jieħdu flushom lura. L-iskema se titħaddem fuq medda ta' 36 xahar u l-applikazzjonijiet jalqu fit-30 ta' April tas-sena d-dieħla.